Tibdil fir-regolamenti tax-xiri pubbliku se jfisser monitoraġġ aħjar mid-Dipartiment tal-Kuntratti li issa se jassumi rwol iktar regolatorju milli kellu s'issa. Dan għaliex sejħiet għal kwalunkwe offerti se jibdew isiru b'mod elettroniku u bekk l-operaturi jkunu jistgħu jsegwu l-proċess ħieħ mill-kumdità tal-uffiċċju tagħhom. Saħqet dan Joyce Dimek, segretarju permanenti għall-istrateġija u l-implementazzjoni, li spjegat kif ir-riforma li tħabbret fl-aħħar jiem kienet xprunata minn bidla f'direttivi Ewropej li Malta kellha tiġi konformi magħhom. U hawnhekk il-fatt li aktar offerti għaliex bħalmet qabel minn 10,000 il fuq se jkunu elettronikament, se jiġi faċilitat il-monitoraġġ. Da dejjem biex tissaħħaħ trasparenza, kontabilità u fl-istess ħin innaqsu l-burokrazija żejda u l-ispejjeż żejda għal negozji u nassiguraw li servizzi tal-gvern isiru aktar effiċjenti b'valur vera għal flus. Dimek spjegat kif ix-xiri pubbliku huwa kull servizz, prodotti jew materjal li jkollu bżonn jixtri kwalunkwe dipartiment tal-gvern biex ikun jista' jagħti servizz tajjeb lil pubbliku bħal ngħidu aħna x-xiri ta' mediċini. Regola li tispikka hija l-esklużjoni ta' entitajiet li jinqabdu b'konnessjonijiet ma' terrorizmu jew ħasil ta' flus. Dawn ikunu mċaħda milli jitfgħu l-offerti tagħhom għal perjodu ta' 5 snin, mhux biss f'pajjiżna imma fl-istati membri